Naħseb kulħadd forsi xi darba jew oħra uża il-GPS. Forsi biex issib xi triq, forsi kontom sifrin, użajtu dal-GPS u jiddiriġik fit-triq li tixtieq. Illum avvanzajna, kważi il-GPS għandhom isem. U tajt pereżempju dal-GPS biex iwasslek din it-triq u tajlek turn left jew turn right, skont il-fejn tmur. Xi żball kbir nagħmlu jekk ma nagħtux kasu dal-GPS. Każ li snin ilu dak iż-żmien konna morna l-Ingilterra jienu l-mara u l-GPS kienet hi. Dak iż-żmien ma kenniex il-faċilità li konna GPS. M'għandix xingor, id-dirġitni tajjeb ħafna, imma fumet ma smajtix. Ħobba triq boħra. U swietna satej tard. U naħseb dwarha din il-ħaġa apparti ċanfira li qlajt, kemm verament naħseb fuq għandha tifsira. Illum rajt li kemm verament l-ispirtu l-awtur tal-kelma tallax, verament fuq l-istess fema illi kellna l-Prit Kallum, bbażajta fuq Timotju 4, fuq talim ħażin. U Alla tagħna GPS etern, GPS divin, jew l-kelma talla. Illi ma tiżbalja qatt. U kull minn dal-GPS jużah għandu ċertezza li ħajasal fit-triq it-tajba. Pawli għallimna fil-tieni ittra ta' Timotju kapitlu 4 fejn sessu dawn iż-żminijiet iva fejn anka Kristjani li forsi jħossuhom sodi ċerta kliem jaffjarax il-widnej li ħajnoġob. U hemmhekk qed nneħħu dik il-boxla u qed naqbdu boxla ħażina. Pawlu wkoll juża t-tixbieħa kull min jitlaq din il-boxla huwa bħal vapur li jkisser u jfarrak il-fidi tiegħu. Dan il-moment fejn inqasam dan il-ħobs, l-elementi li jfakruna x'għamel Kristu għalina, verament jurina l-imħabba talla u kemm dik il-boxla hija importanti biex twassalna għal għandu. Huwa mument li verament m'għandniex nieħduh l-għaxk, għax kif Pawlu stess għallimna fil-Korintin jgħidilna kemm huwa serju u ikraħ jekk nieħdu din l-ikla bl-leġġerezza. Kemm hija importanti li nieħduha b'serjetà u kemm għandha tfakkarna li din il-kelma talla li saret bniedem biex tammar fostna ġabitilna dan ir-rigal tant kbir, il-rigal tal-kelma tiegħu li l-boxla ta' ħajjitna. Fejn hekk aħna għandna dubju li ħanaqbdu xi triq ħażina, iva għandna dak il-kumpass li hija l-kelma talla tgħidlek le mhux minn hawn, imma minn hawn. U dan nirringrazzjaw l-Alla li batilna l-Sidna Ġesu Kristu f'din id-dinja biex itina din il-boxla biex inġorruha magħna tul ħajjitna kollha, ma nabbandunaw qatt li tipproteġina mit-talim ħażin mill-għalliema foloz li verament jirbinġuluhom infushom bħala l-boxla t-tajba, ma fir-realtà l-boxla l-ħażina. Flok loħdok in-nord qed titfak is-sawt. Niftakru f'dan il-mument fih naqsmu l-ħobs u l-inbit illi kemm verament il-kelma talla Ġesu Kristu u l-boxla ta' ħajjitna. Għall-glorja ta' ismu. Amen. Alleluja.